Min nhar il-ġimgħa ħajkunu qed jinfetħu r-reġistrazzjonijiet għat-tilqima tal-vaċċin kontra l-COVID-19 għal persuni li jgħoddu 40 sena jew iktar. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt konferenza tal-Gvern hekk kif elenka ċifri b'saħħithom ta' tilqim tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Fil-fatt spjega kif tlaqmu aktar minn 90% ta' dawk li għandhom 70 sena jew aktar u tlaqmu kważi wkoll 90% ta' dawk li għandhom 60 sena jew aktar. Tlaqmu anke aktar minn 60% ta' dawk li għalqu 50 sena jew aktar. Mixjin b'din rata daqstant tajjeb, illum nista' nħabbar illi minn pitada minn nhar il-ġimgħa, mill-ġimgħa ta' din il-ġimgħa ħankunu qegħdin niftħu r-reġistrazzjoni għal persuni ta' 40 sena u fuqhom. Ġifieri issa minn pitada ħankunu qegħdin nilqgħu reġistrazzjoni ta' persuni li għandhom 40 sena u fuqhom. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern sostna wkoll li ftit tal-ħinilu Malta flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej fetħu kawża fil-konfront tal-kumpanija AstraZeneca li mhux tonora l-obbligi tagħha porabta mal-produzzjoni tal-vaċċin. Madankollu Chris Fern sostna li Malta għandha biżżejjed dożi tal-vaċċin biex ir-rata ta' tilqim tibqa' għaddejja b'mod b'saħħtu. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li issa pajjiżna jista' jibda juża r-raba tilqima dik tal-Johnson & Johnson. Fuq rakkomandazzjoni tal-European Medicines Agency għandna r-raba tilqima li hija Johnson & Johnson li mill-lum stess il-kumpanija tatna il-permess li nistgħu nibdew nużaw anke fuq ir-residenti u ċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Id-Deputat Prim Ministru rrimarka wkoll li kif pjanat minn nhar it-tnejn li ġej jistgħu jerġgħu jibdew jingħataw servizzi mhux essenzjali u ħwienet mhux meqjusa essenzjali jistgħu jerġgħu jiftħu. Dan filwaqt li l-persuni li jistgħu jiltaqgħu flimkien barra se jitlaq għal 4 minn 2. Fl-istess dar jista' jkun hemm persuni minn 4 tidjar differenti. Id-Deputat Prim Ministru sostna wkoll li dan issa jista' jsir għaliex in-numri ta' infezzjonijiet fl-aħħar sigħat u jiem baqgħu baxxi madankollu xorta baqa' jappella l-kawtela. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru spjega wkoll kif Malta hawn 3 każijiet tal-varjant Brażiljan. Dwar dak imsejjaħ bħala l-passaport tal-vaċċin, id-Deputat Prim Ministru ħabbar li fl-aħħar jiem il-Kabinett approva l-leġiżlazzjoni fuq dan iċ-ċertifikat. Propju wara laqgħa tal-Kunsill għall-Affarijiet Ġenerali tal-Unjoni Ewropea, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi laqa l-approvazzjoni tal-Kunsill dwar dan il-passaport tal-vaċċin li se jiffaċilita il-moviment ħieles. Din il-ġimgħa fassalna u ġiet approvata l-leġiżlazzjoni li ħajkonna wara il-Vaccine Certificate ġiet approvata mill-Kabinett u fil-ġranet li ġejjin ħad tiġi pubblikata. Da jfisser li ħankunu f'pożizzjoni li noħorġu dawk il-Vaccine Certificates u narfu Vaccine Certificates ta' pajjiżi oħra li konna ftehim magħhom biex Maltin li jkunu mlaqmin ikunu jistgħu jsifru b'inqas restrizzjonijiet u barranin li jkunu jiġu Malta bħala turisti jkunu jistgħu jiġu Malta b'mod li huwa sigur għas-soċjetà imma li sadattant jippermetti li l-ekonomija tagħna u l-ħajja kulturali tagħna terġa' tibda tiftaħ.